L-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista iddeċieda id-dati tal-Konferenza Ġenerali li fiha se jsiru l-elezzjonijiet għal karigi ta' deputati mexxejja u ħatrit oħra fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Din il-Konferenza Ġenerali se titlaqqa fid-dati ta' bejn it-13 u l-15 ta' Settembru li ġej. Fit-13 ta' Settembru se jsiru l-elezzjonijiet għal deputati mexxejja tal-Partit Laburista u membri oħra tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. B'dawn se jkunu eletti mill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Fil-każ li għall-elezzjoni tad-deputati mexxejja ikun hemm iktar minn żewġ kandidati u ħadd ma jġib aktar minn 50% u wieħed tal-voti, it-tieni votazzjoni bejn l-iktar żewġ kandidati li ġabu voti ssir fl-14 ta' Settembru. Il-votazzjoni bikrija għal min mhux se jkun jista' jivvota fid-data 13 ta' Settembru se ssir nhar is-Sibt 7 ta' Settembru. Il-karigi fl-amministrazzjoni eletti mill-Konferenza Ġenerali huma dawk ta' President, Viċi President, Segretarju Internazzjonali u Segretarju Organizzattiv. Se jsiru wkoll elezzjonijiet għat 12 il-membru ordinarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali skont kif jistipula l-Istatut tal-Partit Laburista. In-nominazzjonijiet għal karigi kollha se nfetħu nhar il-ġimgħa 23 ta' Awwissu u jibqgħu miftuħin sal-25 ta' Awwissu. L-elezzjonijiet jitmexxew mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Il-Konferenza Ġenerali tagħlaq il-ħadd 15 ta' Settembru b'diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela.